Iż-żejt dejjem jitla' f'wiċċ l-ilma. Turu kien għadu kif qala tablet għal eluq sninu u tajġ kemm kien ferħan bih. Il-ħin liberu kollu li jkollu kien joqgħod bit-tablet f'idu jara xi video jew jilgħab xi logħba fuqu li jkun niżżel. L-iktar logħba favorita tiegħu kienet dik tal-karozzi, itellaq bil-karozza ħamra illi kien għażel. Meta jiġi lura mill-iskola, arah jikol ta' malajr l-ikel li tkun lestitlu l-mama u jitla fil-kamra tiegħu jilgħab bit-tablet. Il-mama ma kienx tieħu gost taraħ il-ħin kollu juża t-tablet, iżda l-papà kien jgħidilha li aħjar hekk ħalli jkollu ftit fiex jiżvoga u jgħaddi l-ħin. Kemm il-darba l-mama marret fil-kamra ta' Turu sabiex tistaqsih kienx lesta x-xogħol tad-dar kollu illi l-għalliema tkun tagħthom, u kull darba Turu kien jgħidilha li kien għamel kollox sal-inqas ħaġa li kellu. Il-mama kienet temnu u twidbu biex ma jikdbilix għaliex iż-żejt dejjem jitla' f'wiċċ l-ilma. Issa moħħu kien fil-logħob tat-tablet u mhux f'dak li kienet tgħidlu l-mama. Waslet il-ġurnata tal-Parents Day u l-mama u l-papà kienu lesti sabiex imorru l-iskola jaraw kif kien sejjer Turu fl-istudju. Turu der xi ftit imbeżza, iżda ma qal xejn lill-mama. Sabiex ma joqgħodx waħdu d-dar, il-mama kienet qalet lil Nanna Vini tiġi tqatta' ftit ħin tieħu ħsieb lit-tifel. Din qatt ma tgħid le u kienet tieħu gost tara u tieħu ħsieb lil Turu. Malli l-mama u l-papa telqu, Turu mar dritt f'kamartu jilgħab bit-tablet. Għadda l-ħin u l-ġenituri ta' Turu waslu d-dar. Malli daħlu il-mama ta' Turu b'wiċċ aħmar nar qabdet tajjat lil Turu biex jinżel. Turu b'dembu bejn saqajh niżel bil-mod imbeżza aktar minn qabel. Kien jaf x'ġej għalih. Il-mama qaltlu kemm kienet iddiżappuntata illi Turu kien jitbilha meta qallilha li x-xogħol tad-dar li l-għalliema kienet qed tagħtihom kienet jagħmlu u li stħat ħafna meta l-għalliema qaltilhom li x-xogħol ma kienx qed isir. Moħħu biss kien fit-tablet li kien qala. Tgħallem minn dakinhar għaliex il-mama ħadetlu t-tablet u mużaħx għal ġimgħa sħiħa sakemm ilest ix-xogħol kollu li kellu jagħmel sa dakinhar. Il-mama qaltlu biex ma jerġax jikdeb għaliex fl-aħħar mill-aħħar il-verità dejjem toħroġ kif jgħid il-Malti, iż-żejt dejjem jitla' f'wiċċ l-ilma. Tifsira. Il-verità tipprova kemm tipprova tattija jew taħbiha. Dejjem toħroġ sa fl-aħħar. Għalhekk wieħed għandu dejjem jgħid il-verità u mhux jikdeb għaliex żgur li jinqabad.